L-anzjani huma l-qalb il-Partit Nazzjonalista u għandu jiġi rikonoxxut il-valur tagħhom fis-soċjetà tagħna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara lil Nanniet Malta bħala parti mill-attivitajiet relatati mal-55 sena mill-indipendenza. Adrian Delija qal li fil-waqt li l-valur tal-anzjani fis-soċjetà mhux imħares kif xieraq, l-anzjani tagħna qed jaffaċċjaw bosta sfidi minħabba li l-Gvern rema l-impenn soċjali tiegħu u mhux qed jindirizza bis-serjetà id-diffikultajiet tal-anzjani. Dan meta l-istatistika turi li kwart tal-popolazzjoni f'Malta u f'Għawdex għandha aktar minn 60 sena u stmat li fi żmien li ġej din se tqarreb lejn 30%. Adrian Delija qal li jeħtieġ li nħarsu lejn l-anzjanità b'dinjità u mhux b'karità għax fil-waqt li l-anzjani għandhom valur kbir u importanti li dawn iħossuhom attivi fis-soċjetà u jgħaddu l-erf li kisbu lil ġenerazzjonijiet futuri. Kompla li l-għodod digitali jistgħu jkunu pjattaformi ideali biex nintroduċu digital aging fejn l-anzjani minn djarhom stess jibqgħu jikkontribwixxu lejn id-dinja tax-xogħol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-anzjani jridu jingħataw l-għajnuna kollha meħtieġa biex jgħixu ħajja diċenti, speċjalment meta dawn mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Il-pensjonanti huma l-aktar li jħossu l-faqar jew jinsabu fir-riskju tal-faqar u s-soluzzjoni tal-Gvern kienet li jmorru jiddejnu fuq djarhom biex imbagħad iħallsu lidhom. Adrian Delija qal li l-Gvern ma ndirizzax l-adekwatezza u s-sostenibilità tal-pensjonijiet b'serjetà. Bil-pensjonanti mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u l-prezzijiet tal-prodotti essenzjali qegħdin kull ma jmorru dejjem jiżdiedu. It-tħassib dwar l-adekwatezza tal-pensjonijiet tressaq ukoll minn numru ta' imsieħba soċjali waqt il-laqgħat ta' qabel il-budget. Min-naħa tagħha l-oppożizzjoni qed tagħti l-kontribut tagħha biex il-pensjonanti ma jibqgħux iħossu l-morsa tal-għoli tal-ħajja u l-prezzijiet li dejjem qed jiżdiedu kawża tan-nuqqas ta' pjan fit-tul tal-Gvern. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed tifassal politika li tagħti lill-anzjani u lill-pensjonanti l-importanza li jixirqilhom mhux b'karità iżda bidritt. Politika fuq żewġ binarji li min hu pensjonanti llum jixxaqlu pensjoni adekwata għal ħajja tal-lum u li s-sostenibilità tiġi assigurata b'responsabilità fejn il-finanzjament ikun fuq sisin sodi. Dan fil-waqt li nindirizzaw id-differenzi fil-pagi, fil-karriri u l-pensjonijiet bejn l-irġiel u n-nisa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni Ivan Bartolo.